ġie nfakkar il-25 anniversarju mit-twaqqif ta' Bjeta, l-Assoċjazzjoni tas-Sidien tal-Fabbriki fiż-żona industrijali ta' Bulebel. Dan l-anniversarju ġie nfakkar f'konferenza fejn il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri tenna lill-Gvern irid li s-suċċess ta' din l-assoċjazzjoni jitħaddem f'żoni industrijali oħrajn madwar il-pajjiż. Apparti qed niċċelebraw il-25 sena semmejt kif tajt direzzjoni anke lill-Indis sabiex dan l-eżerċizzju dan il-proġett li rnexxa ġewwa żona industrijali ta' Bulebel issa nifirxuh mal-pajjiż kollu sabiex kull żona industrijali ġewwa pajjiżna ġewwa Malta u Għawdex ikollha allura l-istess tip ta' assoċjazzjoni, l-istess tip ta' mudell sabiex il-common parts, il-common areas ta' żona industrijali ta' pajjiżna ikunu mantenuti kif suppost. U semma kif iż-żona industrijali ta' Bulebel it-tieni l-akbar żona industrijali f'pajjiżna b'80 fabbrika bejn dawk żgħar, medji u internazzjonali. Il-Ministru Xkembri semma kif l-aħħar tbassir mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF bassar li l-ekonomija ta' pajjiżna se tikber b'5 darbit u nofs aktar mill-medja Ewropea. Qal kif dan qed ikompli iseħħ grazzi għal politika ta' stabilta li taħaddan il-Gvern fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali. Iċ-Chairperson ta' Bjeta Brahim Muscat tenna li din l-assoċjazzjoni meta nħolqot kien l-ewwel waħda tax-xorta tagħha. Qal li f'dan il-kwart ta' seklu kien hemm żviluppi kbar f'din iż-żona industrijali u se tkompli taħdem biex din tkompli tissaħħaħ.